L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-ġimgħa filgħaxija l-Partit Laburista tella workshop ieħor forma ta' diskussjoni miftuħa bħala parti mill-attivitajiet tal-Konferenza Ġenerali tal-istess partit bit-tema Insaħħu Malta Tagħna. Fil-lukanda ewlenija Kempinski f'San Lawrenz Għawdex bosta pparteċipaw sabiex iwasslu l-idejat tagħhom b'rabta ma' oqsma differenti li jolqtu lill-Gżira ta' Tlet Għoljiet. Għal din l-attività bħal oħrajn qabilha attenda wkoll il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, kif sema l-idejat u s-suġġerimenti ta' bosta persuni minn oqsma u setturi differenti. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna wkoll kif dawn l-attivitajiet ta' diskussjoni huma importanti ħafna għaliex jinċentivaw soċjetà parteċipattiva favur futur aħjar għal pajjiżna. Tibqa' l-ħidma tagħna li aħna nibqgħu nkunu dik il-vuċi f'dan il-pajjiż illi tifhem illi kull persuna f'dan il-pajjiż għandu ħafna u ħafna u ħafna kontribut jagħti. U lejla rajt dik il-fjamma f'kull wieħed u waħda minnkom li nixtieq nibqa' ninkoraġġiha. Iżda diskussjoni bħal tal-lejla ma tkun tfisser kważi xejn jekk fit-8 ta' Ġunju nażlu li nkunu siekta. Intant fost il-persuni li ħadu sem fid-diskussjoni tkellem Christian Zammit, ex-sindku Laburista ta' Xara Għawdex, fejn tenna li fl-aħħar sena ra miżuri sinifikanti li qed jimplementa il-Partit Laburista, fosthom bil-protezzjoni ta' ħondoq ir-rummin u anke inċentivi ġodda fuq il-kunsilli lokali. Ħadd pjaċiru wkoll innota illi dal-aħħar il-Gvern ħabbar illi qed iniedi skema biex jittingħata aktar saħħa u għajnuna finanzjarja lill-Kunsill Lokali biex verament aħna nibdew verament il-kunsilli iwasslu il-proġetti li għandhom bżonn iċ-ċittadini u mhux immorru nitkarbu għand xi ministeru jew ieħor biex inwasslu proġett fil-port. Qed ninnota allura gvern li verament issa fl-aħħar jidher illi fuq dan il-punt ukoll qiegħed jistinka u ħajibda jittakilja dan is-suġġett bis-saħħa. Fil-fatt fl-aħħar tad-diskors tiegħu Christian Zammit ħabbar li se jkun qed jerġa' jikkandida ruħu fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali mal-Partit Laburista. Intant id-diskussjoni laqtet diversi temi u suġġetti li jolqtu l-Gżira u Ċija. Ewlenin fosthom kien il-qasam tal-iżvilupp f'Għawdex fejn Edward Cherry, perit u missier ta' 4 titfal, tkellem dwar l-ispazji miftuħa f'Għawdex stess u suġġerixxa li hemm bżonn iktar żvilupp sostenibbli f'din il-gżira. Jekk inżommu dawn l-ispazji miftuħa u nagħmlu l-aħjar użu minnhom, anki billi pereżempju nagħtu budget lill-kunsilli li jkun jista' jiddedika totalment f'dawn l-open spaces, kemm biex iżomm l-upkeep tagħhom, kif ukoll biex spazji oħrajn li għandhom il-potenzjal jiżviluppahom għall-aħjar użu tal-komunità. Naħseb li bekk inkunu qed nagħmlu effett tajjeb ħafna fuq is-soċjetà. Intant Dr. Joseph Grech tkellem dwar il-qasam tal-agrikoltura f'pajjiżna u faħħar l-inċentivi li jagħmel il-Gvern f'dan il-qasam biex kumpaniji f'pajjiżna ikunu jistgħu jiffjorixxu. Li kieku ma kienx għal fondi komunitarji, żgur illi illum il-ġurnata minix nipproduċi l-inbit, żgur illi ma kienx ikolli l-unika liċenzja ta' distillazzjoni li hawn fil-pajjiż. Dawn kollha kienu inċentivi li tħaddmu tajjeb ħafna minn dan il-Gvern sabiex kien hemm investimenti varji ta' kumpaniji bħalma huma tiegħi sabiex stajna nibqgħu mexxin il qudiem.